Bil-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar l-estensjoni taċ-ċimiterju Tal-Addolorata f'idejh, il-gvern ħareġ sejħa interess għal sħubija mal-privat bil-għan l-estensjoni issir. Min jirbaħ il-proġett tal-estensjoni jrid joħloq 2800 spazju ġdid fuq 4 solari. L-applikant li jintgħażel wara s-sejħa se jkun marbut ukoll li jirrestawra ċ-ċimiterju. Għal dan għandu jalloka mill-inqas 6 miljun euro. Sina Buġej inkarigata mill-implementazzjoni tal-proġett fisret kif fl-għażla ta' min jirbaħ is-sejħa se tingħata attenzjoni partikolari għall-esperjenza tal-kumpaniji li japplikaw u l-kapaċità teknika li jistgħu joffru biex iċ-ċimiterju iżomm l-istil oriġinali tiegħu. Qed nitkellmu fuq ċimiterju li huwa uniku Malta fl-istil neogotiku ta' Galizja u allura jekk aħna ħanitilfu xi parti importanti fid-disin tiegħu ħankunu tlifniha mhux għalina biss imma anke l-ġenerazzjonijiet futuri. Il-technical expertise li se jressaq min se jidħol għalija din il-biċċa xogħol ħajkun importanti ħafna, jkun kruċjali, ġifieri jrid ikun hemm l-abbiltajiet ċari ta' kull pass, ta' kull stadju, però b'mod partikulari restaw. Min jieħu din il-konċessjoni huwa mistenni wkoll li jieħu ħsieb il-manutenzjoni tal-kumpless kollu għal 15-il sena li ġejjin, filwaqt li jmexxi s-servizzi offruti lill-klijenti. Il-Ministru għas-Saħħa Chris saħaq li l-ħaddiema Tal-Addolorata sibqgħu ħaddiema tal-Gvern bl-istess kundizzjonijiet li għandhom issa, filwaqt li l-unions li jirrappreżentawhom diġà kienu marfa bil-pjan. Fejn fakkar kif il-kwistjonijiet ta' estensjoni taċ-ċimiterju Tal-Addolorata ilha għaddejja snin. Bi gvern preċedenti kien ħalla l-permess tal-MEPA jiskadi bla ma beda ix-xogħlijiet u saħansitra bih oqbra bi proċessi regolari u mingħajr permessi. Il-Ministru saħaq li issa wasal iż-żmien li s-servizz fiċ-ċimiterju jsir ta' livell dinjutus lil kull min jindifhem hemm jew iżuru.